Il-festa tal-imnarja fi ftit tal-jiem oħra tfisser it-tmiem tal-istaġun agrikolu, hekk kif diversi frott bħal dullieħ u ħaxix bħal qaraħmar jibda jsib postu fis-suq min qrib din il-festa, kif jispjega l-agronomu Charles Zara. Fil-bidja bħalissa naqilbu l-ħxejjex tagħna minn ħxejjex tal-borma, ħxejjex tax-xitwa, bħal pastard, brokkoli, kaboċċi, għal ħxejjex li huma aktar tas-sajf u frott speċjalment, ġifieri issa beda l-istaġun tal-frott. L-għażla tal-frott fil-ġimgħat li ġejjin tkun waħda varjata sew. Bħalissa huma dullieħ, bittieħ, il-qaraħmar u mbagħad għandek ukoll il-frott li jikbar fis-siġar bħal ħawħ, għajn baqar, għajn ċiprisk, lanġas, bambenella u tuffieħ ta' Malta u tin u bajtar ta' xewk u prodotti oħrajn. Bħalissa tibda wkoll il-kultivazzjoni finali tal-għeneb. Dan wara xhur ta' tħejja fejn fost oħrajn tiġi eżaminata l-ħamrija biex jinstab bilanċ fija għalla għeneb kif jispjega John Brinkat li jispeċjalizza fi dwili. Bad, bħal metlek x-xhur tal-Lulju huwa wissu dejjem għassal xi mart li jista' jattakkak. U issa titiżżid tintendi fl-ilma iktar ma żżid isħana. Huma jitolbuk iżjed ilma ma sħana, tifhem? Mat Settembru kollha jrid. Waslu għax importanti li twaslu sal-aħħar inti. Is-sajf ifisser ukoll mistri ħarraba, b'mod speċjali għas-serer fejn fihom ma jitħawel jew jinżera xejn. Dan minħabba sħana u kif ukoll sabiex l-art tilħaq toqgħod għall-istaġun li jmiss. Mbagħad f'Settembru nibdew nippreparaw il-ħamrija u nippreparaw is-sistema tal-irrigazzjoni u nħawlu l-ewwel prodotti li jkunu tax-xitwa. L-istess jgħottu wkoll għal barra, pereżempju l-pastart u l-kaboċċi u ħxejjex oħra li huma tradizzjonalment jitħawlu fix-xitwa, dawk nibdew inħawluhom f'Settembru. Għal dan iż-żmien sena l-bdiewa kienu nkwetati ferm minħabba li kienu qed jinqerdu s-siġar tal-bajtar ta' San Ġwan minħabba dudu li beda jattakkahom imsejjaħ fix stem borer. Sibt li meta tkun belaċ is-siġra, hu jattakka siġra li belaċ għax jaħdem fuq zokk niexef. Allura din is-siġra ta' wara fil-fatt kienet spiċċjata għal kollox. Ftit li xejn baqa' minnha. U żmarrajta mill-qadim, saqqejta, bdejt insaqija sikwit, armietu fil-fatt f'sena. Il-prodott lokali huwa mfittex ħafna f'pajjiżna, dan minħabba x-xemx li għandna li bis-saħħa tagħha jitla b'mod abbundanti l-livell ta' zokkor fih. Iżda mhux biss. Klima ħarxa, dana ifisser illi fil-bidja għandna nqas kwantità, naqtaw inqas mill-għeliq tagħna, ma mbagħad il-prodott ikun iktar bnin. Ħafna mix-xogħol fil-għeliq ikun huwa manwali, fl-għeliq Maltin, allura jkun hemm ħafna attenzjoni min-naħa tal-bidwi. Vantaġġ ieħor kbir li għandna li Malti hija żgħira, is-suq huwa żgħir u għalhekk id-distanza bejn il-bidwi u l-konsumatur hija qasira. Għalhekk diversi bdiewa bħalissa jkunu medin jażlu l-aqwa u l-isbaħ prodotti tagħhom biex nhar l-imnarja jkunu jistgħu jesebixxuhom fil-wirja agrarja u jittantaw xortihom għal xi premju.